L-għada l-istħarriġ tal-opinjoni pubblika f'żewġ gazzetti taw l-istess riżultat negattiv għal kap tal-Oppożizzjoni komplit tiżdied il-pressjoni fuq l-istess Simon Busuttil wieħed mill-awturi tar-rapport tat-telfa tal-Partit Nazzjonalista ikollu kliem ibes għall-partit u għall-kap. Nagħmel imħatra li fl-elezzjoni li ġejja il-Partit Nazzjonalista ma jġibx l-istess ammont ta' voti li fl-2013 ġab b'Gonzi fit-tmexxija. Se jġib inqas. Simon Merċieqa kiteb dan f'Di Malta Independent fejn qal li t-tim li Simon Busuttil għandu madwaru jispjega b'mod tajjeb ħafna għaliex il-Partit Nazzjonalista huwa destinat li jitlef l-elezzjoni li jmiss. Għal darb'oħra Merċieqa jagħmel analiżi ideoloġika u saħansitra jgħid li din hi xi ħaġa li xtaq jagħmel mar-rapport tat-telfa iżda li ma kienx inkluż fir-rapport finali. Biex ir-rapport dwar hekk ippreżentahu u issa biħsiebu jippubblikah fi żmien li ġej. Anke l-editorjal ta' Di Malta Independent analizza l-istħarriġ pubblikati l-bieraħ u nnota kif kemm tagħhom u kemm dak tal-Malta Today taw l-istess riżultat. Fi ftit kliem iktar appoġġ għall-Prim Ministru u l-Partit Laburista. Dawk li fl-2013 dawru l-vot tagħhom mhumiex konvinti għal kollox li l-Partit Nazzjonalista tassew inbidel, jgħid l-editur tal-Independent fl-analiżi tiegħu tal-istħarriġ. Jingħad ukoll li l-attitudni ta' Simon Busuttil waslet biex il-Partit Nazzjonalista mar għall-agħar. L-attitudni personali ta' Simon Busuttil ukoll qed tikkontribwixxi għat-tnaqqis. Għandu jħares lejn kif fil-pajjiż qed tidher il-personalità tiegħu u jinbidel. Għall-editur ta' Di Malta Independent li jfakkar kif in-nies huma impressjonati bil-qagħda ekonomika fil-pajjiż.